Kollaborazzjoni bejn l-Akkademja Internazzjonali tal-Arti u l-Kultura fir-Russja u l-Kunsill Lokali tal-Birgu waslet biex tfassal monument tal-Gran Mastru Jean Parisot de la Valette fuq iż-żiemel għal Ċitta Vittorjosa. Fl-aħħar xhur l-Akkademja fetħet fera f'Malta u minn hemm nibtet interess fl-istorja ta' pajjiżna. Malta is very important, a historical place in the world. It's very beautiful, it's unique. Place where I stand now is very important because French knights lived here, probably even Grand Master La Valette lived here, and we decided to bring together Russian and Maltese culture. Is-Sindku tal-Birgu John Boxall esprima s-sodisfazzjon tiegħu li l-Birgu se tibbenefika minn din il-kollaborazzjoni. Dan naħseb huwa opportunità kbira għal-Konsell Lokali tal-Birgu. Naħseb mhux għall-Konsell Lokali tal-Birgu biss, imma naħseb anke bħala nazzjon li jkollok Russja ħanejtek kumpanija ta' Russja tiġi għaw Malta, tiġi minn Jedda, tfittex il-Konsell Lokali tal-Birgu biex tagħmel dan il-monument tal-La Valette fuq ix-xewqa tagħna. Fil-Berġa ta' Franza, propju fis-sede tal-Kunsill Lokali tal-Birgu, l-Akkademja Russa qed ittella esibizzjoni artistika bix-xogħlijiet tal-artisti ta' din l-Akkademja. Is-Sindku huwa konvint li l-monument tal-Gran Mastru La Valette flimkien ma' proġetti ta' restawr li saru fl-aħħar xhur ikomplu jagħmlu lil Birgu belt unika. Belt li ta' kuljum tattira lejha mijiet ta' turisti minħabba l-istorja, il-kultura u l-isbuħija tagħha. Bħala kunsill aħna qegħdin naħdmu qed infittxu dak kollu li nistgħu nisfruttaw minn din il-belt għax nemmnu illi din il-belt aħna rridu nagħmluha destinazzjoni speċjali turistika.